L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija għall-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista kien ħad deċiżjoni li ma jippubblikax il-pre-budget document. Dan meta li l-iskop aħħari ta' pre-budget document huwa li jwassal il-pożizzjoni tal-istess partit u jinforma lill-pubbliku dwar il-viżjoni ekonomika u l-proposti tiegħu ta' qabel il-budget. Delija għal dan waqt dibattitu fuq ir-radju tal-Knisja mal-Ministru għas-Saħħa Ġo Etienne Bela fejn fih ġie mistoqsi dwar dan id-dokument intern li ġie likjat lill-Partit Laburista. Mhux vera illi ġara xi ħaġa issa biex ġie deċiż li ma ġiex pubblikata xi sena li għaddiet konna ħadna deċiżjoni fil-grupp parlamentari li ma jiġix imniedi a pre-budget document. Delija għal dan minkejja wkoll il-kap Bernard Grech propju fil-jum li ġie likjat dan id-dokument instema' jgħid fil-kelliema tiegħu li ġie tradut. Id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista ġie likjat minn persuni fih dan iċ-ċirku intern ta' Bernard Grech wara li ma felħux l-inkompetenza lampanti li qed tiddomina fid-Dar Ċentrali. Meta pressa dwar kif dan id-dokument intern spiċċa fidejn il-Partit Laburista, Delija terskomdu għall-aħħar u ma ċaħax l-oriġinalità tiegħu u li dan ġie likjat minn persuni fih dan il-Partit Nazzjonalista. Però naqblu li xaħat mill-Partit Nazzjonalista li kjaħ. Ma dak lilu tittajt mhux lili. Once again. Le, anke l-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li dan id-dokument ġie deskritt bħala wieħed nieqes mis-sustanza mill-esperti u l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista stess waqt li kienu qed jippruvaw jiffinalizzawh, din mhux l-ewwel istanza fejn inkixfet l-inkompetenza ekonomika u finanzjarja tiegħu. Fil-fatt it-taħwit tal-oppożizzjoni dwar il-pre-budget document sar jokkupa appuntament annwali kull darba li joqrob Ottubru. Dan hekk kif fis-sena li għaddiet il-Partit Nazzjonalista nieda viżjoni f'4 slides minflok pre-budget document. Fil-waqt is-sena ta' qabel nieda dokument minn żbalji li ġibet leħ kritika kbira saħansitra mill-midja indipendenti. Intant waqt l-istess programm Delija ġie mistoqsi wkoll dwar kif fil-ġimgħat li għaddew il-Partit Nazzjonalista rikeb fuq fake news u għamel allegazzjonijiet bla bażi kontra l-ħaddiema fis-settur tas-saħħa brabta mal-mewt ta' Stephen Mangione. Minflok il-kellim ta' Bernard Grech qal li hu dejjem kien kawt fi kliemu. Kont attent ħafna u kawt ħafna f'dak li għadt. L-għada saret press conference u again b'kawtela kbira jien tkellimt. Iżda l-fatti juru mod ieħor hekk kif l-għada li tħabbret il-mewt ta' Mangione il-PN sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet f'tentattiv insensittiv biex jigwadanja politikament. Konferenza tal-aħbarijiet fejn Delija mingħajr ma kellu l-fatti kollha straħ fuq dak allegat minn fake profile fuq Facebook u instiga tajjiru mibeda fil-konfront tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. U minkejja illi suppost da ingħata l-għajnuna minnu fih, minkejja li suppost ġi trattat b'emerġenza, da tħalla jistenna għal sigħat. Bil-konsegwenza traġika illi tilef ħajtu. Iżda kellhom jgħaddu bistitjiem biex l-inkjesta maġisterjali ta' aktar minn 500 paġna ma nstab li kien hemm l-ebda nuqqas mill-professjonisti tas-saħħa li dakinhar assistew lil Mangione.